hemm faxxa ta' nies, dawn mhux se jagħmlu tabella Malta żgħira n-nies magħrufa, jien naf tkun minn Manchester u tmur Londra ma jafek ħadd hawnhekk jafek kulħadd. 70 ruħ kuljum imorru jieklu dar Papa Franġisku. Se tiftaħ sukkiċin oħra il-belt ġifieri. Kemm imorru nies jittalbu għand il-President? Ukoll. U kemm imorru nies jittalbu għand il-Kappillani. Il-Kappillani ħadd jagħmel announcement fil-qudies ċali Miċeli ġiet tallab. Ma joħorġux fil-beraħ. Għandek il-kera ta' qabel 95 li huma għadhom bis-soldi li għam fer ma sit il-kera. Għandek il-kera ta' wara 95 li m'hemm kontroll ta' xejn, u mbagħad għandek il-social housing. Li huwa problema oħra, ġifieri jien naf itik post il-gvern għax inti fil-bżonn jien naf 200 euro fis-sena u mbagħad jiena nirbaħ il-lotterija u nibqa' ħallas 200 euro fis-sena. Jew inkella jiena nieħu promotion fuq ix-xogħol, il-mara tibda taħdem, it-tfal jibdew jaħdmu u flok paga jkolli 4-5 karozzi u nibqa' ħallas. Jiġifieri hija komplessa.